ħabbret l-introduzzjoni ta' leave speċjali għal ġenituri prospettivi li għaddejjin mill-proċess ta' prokreazzjoni medikament assistita magħrufa aħjar bħala IVF. Permezz ta' din il-miżura il-koppja se tkun intitolata għal mizzja leave biħlas ħieħ bejniethom li tkun imħallsa mill-prinċipal. Dan il-leave se jingħata sa massimu ta' 3 proċessi ta' prokreazzjoni medikament assistita kemm jekk isir Malta jew barra minn Malta. Dan il-leave se jkun jista' jintuża fi kwalunkwe ħin matul il-proċess ta' prokreazzjoni medikament assistita u jinqasam f'60 siegħa għal ġenitur prospettiv li se jkun qed jirċievi l-impjant tal-embryon u 40 siegħa għal ġenitur ieħor. Il-leave jista' jittieħed fl-istess ħin mill-ġenituri prospettivi u jista' jittieħed b'mod kontinwu jew jitqassam f'sigħat. Kienet il-Ministru Helena Dalli li ħabbret li dan il-leave issa huwa aċċessibbli għal koppji taħt avviż legali 156 tal-2017 li joħroġ mill-lat dwar l-impjiegi u relazzjonijiet industrijali.